Il-kandidat tal-Partit Popolari Ewropew għall-Presidenza tal-Kummissjoni Ewropea Jean-Claude Juncker jinsab Malta bħala parti mill-kampanja l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew. Juncker kien Prim Ministru tal-Lussemburgu għal kważi 19-il sena u kien l-aktar mexxej ta' gvern li dam jattendi l-Kunsill Ewropew. Waqt l-indirizza konferenza tal-aħbarijiet mal-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil wieġeb għal mistoqsija ta' One News dwar il-garanzija għaż-żgħażagħ. Stqarr li jaqbel sħiħ ma' dan il-kunċett. Dan b'kuntrast ma' dak li kien jgħid il-Partit Nazzjonalista, jiġifieri li din il-garanzija m'hemmx bżonna. I'm in favor of making all of the efforts requested to put into place a policy materializing the youth gap. Għaraf ukoll il-fatt li pajjizna għandu fost l-inqas rati ta' nies mingħajr xogħol fl-Unjoni Ewropea. This is maybe a better performance than the performance of other countries. Ta' min jgħid li għall-ewwel darba r-riżultat miksub fl-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew se jkollu impatt dirett fuq l-għażla ta' President tal-Kummissjoni Ewropea. Il-kandidat tas-Soċjalisti Ewropej li miegħu affiljat il-Partit Laburista huwa Martin Schulz. Intant Juncker stqarr li r-relazzjoni tiegħu mal-Prim Ministru Malti Joseph Muscat hija waħda tajba u li għandu rispett lejh.